l-għajxin naddi kif nista u kull sold infat ma jifmunix mux dejjem faċli nejx il-ġurnata bl-aħjel tal-ġejjin jaħsbuni wħud kolni kapriċċi ma jafux min jien jillom bissir il-kok l-infermier kull ma jinqala kollox waħdi l-lom bissir l-għallima għax-xufir jimbissa l-lidi jimbiss il-sin in-nies dejjem jixlini bl-għajja fil-passat faċli parlaw moħħhom biss fija iżidu fil-weġġat ma ntajjarhomx il-benefiċċji dawk id-drittijej u qatt ma abbużajt u lidi wkoll ħaqhom trobbija tajthom kull ma stajt jien l-om u l-missier il-kok l-infermier kull ma jinqala kollox waħdi l-om u l-missier l-għallima għax-xufir jimbissa l-lidi jimbiss l-ulidi nixtieqhom jirnexxu daw żgur il-ħtija m'għandhomx se nibqa' nissielet għalihom sa tmiet għalihom jien biss qiegħda ngħix kollox waħdi l-om u l-missier l-għallima għax-xufir jimbissa l-ulidi jimbiss jien l-om u l-missier il-kok l-infermier kull ma jinqala kollox waħdi l-om u l-missier l-għallima għax-xufir jimbissa l-ulidi jimbiss Mal-850 lajċi Maltin u Għawċin jittilgħu minn Malta